Mil-biża għal kuraġġ għat-tama. Dijanjosi kmieni tista' twassal għal trattament xieraq. Ejja nieħdu ħsieb lil xulxin u fuq kollox, nieħdu ħsieb saħħitna. Kienu dawn il-kliem ta' tama li offrit Sera Bajjada meta tkellmet f'attività li organizzat fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Bilan li jikber l-arfin dwar il-kanċer tas-sider, fejn spjegat li x-xahar ta' Ottubru huwa aktar mill-kulur roża, huwa aktar miċ-ċof. Għalhekk din l-attività kien jisimha propju Beyond Pink. Kienu sitta l-kellima preżenti sabiex jaqsmu l-istorja u l-pariri tagħhom. L-ewwel kellima kienet Esther Sant, mara li attwalment qed tirċievi trattament tal-kanċer tas-sider, fejn spjegat li l-klinika tas-sider ilha stabbilita għall-aħħar 25 sena e kif appellat lin-nisa sabiex ifittxu li jmorru għal check-ups regolari. Kienet preżenti wkoll Josephine Xwiereb qabla li bħalissa qed tiġġieled il-marda tal-kanċer. Ispjegat li dan il-kanċer ma joħroġ biss lin-nisa imma jistgħu jkunu anke rġiel illi jkollhom din id-dijanjosi, fejn spjegat kif wieħed għandu jipprevjeni billi jagħmel numru ta' testijiet fosthom mammogram normali u anka dik 3D, ultrasound u anka l-MRI fost l-oħrajn. Hija qalet ukoll illi check-ups għandhom isiru kull 3 snin fl-etajiet ta' bejn 21 sena u 69 sena. Tkellem ukoll Wilfrid Kennelly mill-RIDT fejn spjega illi huma 88% mill-Unjoni Ewropea illi jsalvaw u jgħixu ħajja normali meta jkollhom dijanjosi ta' kanċer tas-sider. Kennelly qal illi r-riċerka f'din il-qasam hija importanti. Preżenti kien hemm il-Viċi President Ewropa Donna Rowena Enriquez. Rowena kellha l-ewwel dijanjosi ta' 29 sena b'żewġ titfal ta' 3 u 7 snin. Hija spjegat li l-kanċer tas-sider ma jaffettwax biss l-aspett fiżiku, iżda anke dak psikoloġiku b'mod speċjali meta tilfet ix-xahar. Rowena spjegat li l-NGO tipprovdi trasport tal-lawċin li jinżlu Malta trattament. Ewropa Donna tipprovdi anke l-finanzi sabiex studenta tal-PhD tagħmel riċerka fil-kanċer. Margaret Merċi mara li kellha tneħħi sidira wara dijanjosi tal-kanċer spjegat kemm kien importanti s-sapport tal-familja u l-ħbib tagħha tul dan iż-żmien tant diffiċli f'ħajjitha. Hija spjegat ukoll li wieħed għandu jibqa' jistrieħ fuq il-qraba u dawk ta' madwaru għaliex huwa fattur importanti fit-triq għall-fejqan. Min-naħa tagħha Lorinda Mamo milli wkoll kellha dijanjosi tal-kanċer spjegat kif taqsam l-istorja tagħha permezz tal-midja soċjali. Hija spjegat li wieħed għandu jaċċetta l-għajnuna ta' dawk kollha ta' madwaru għaliex anke huma jkunu qed jgħaddu minn żmien diffiċli mal-pazjent. Preżenti għal din l-attività kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch, il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalaxxone kif ukoll il-kap eżekuttiv Sabina Ġuska Borden. Il-fondi illi nġabru f'din l-attività marru għal Action for Breast Cancer Foundation, RIDT u Ewropa Donna.